61 triq rurali f'Malta u Għawdex se jitranġaw billi jingħataw l-asfalt. B'investiment ta' 11 miljun euro parzjalment iffinanzjati minn fondi Ewropej mill-programm għall-iżvilupp rurali. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għal Bidja Clint Camilleri. It-toroq rurali li fihom ser isir l-investiment jinsabu f'20 lokalità differenti. U kienu l-Kunsilli Lokali rispettivi u Transport Malta li jagħmlu t-talba sabiex jitranġaw dawn it-toroq. Waħda mit-toroq li ser tingħata l-asfalt hija triq Burmarrat fin-Naxxar. Toroq oħra jinsabu f'lokalitajiet oħra bħal Rendi, Gudja, Ħażabbar, Marsa Skala, Mellieħa, Nadur, Kerċem, Sannat u Għarb. Is-Segretarju Parlamentari għal Bidja Clint Camilleri qal li l-bdiewa u r-raħħala issa se jkollhom it-toroq biex jidħlu fl-għalqa u r-razzett tagħhom iktar aċċessibbli. U dawn ikomplu wkoll mal-politika nazzjonali li nedejna fil-jiem li għaddew fejn iridu wkoll insaħħu l-infrastruttura għas-settur tal-bidja u r-raħħala ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jgħin aktar bdiewa u raħħala. Bħalhom diġà għamilna 6 miljun euro oħra ftit ta' żmien ilu, mela b'kollox qed nitkellmu dwar 17 miljun euro ta' fondi li timorru direttament għal bdiewa raħħala u għal dawn it-toroq rurali. Infakkar ukoll illi bil-permezz tal-fondi Ewropej ukoll diġà ħabbarna skemi oħra għal bdiewa raħħala illi qed imorru mhux biss għal żvilupp organiku imma wkoll għal bidla fil-ħamrija u wkoll għal ħitan tas-sejjieħ illi jagħmlu użu minnhom kuljum.